Il-pulizija qed iżżomm 27 immigrant wara li kkażaw ħsarat fiċ-ċentru ta' detenzjoni f'Ħal Safi. 5 minn dawn l-immigranti ġew arrestati wara li ħarbu nqabdu mill-pulizija. Dawn ħebbew għall-uffiċjal tas-sigurtà tad-detenzjoni Ġebel Ħadid. Il-każ seħħ ħabta tas-satej tal-ġimgħa filgħodu meta ssejħu l-Pulizija tad-Distrett tar-Rapid Intervention Unit u l-Special Intervention Unit kif ukoll membri mill-Forzi Armati ta' Malta sabiex jikkontrollaw is-sitwazzjoni. Dan wara l-numru ta' migranti bdew jagħmlu ħsarat kif ukoll bdew jitfu l-ġebel fid-direzzjoni tal-ħaddiema taċ-ċentru. Waqt li l-Pulizija bdiet tikkontrolla s-sitwazzjoni, uħud mill-immigranti weġġu 7 pulizija tal-RAU. Fuq il-post issejħu timijiet mediċi li taw l-ewwel għajnuna u żewġ uffiċjali mill-korp tal-Pulizija weġġu gravi u ttieħdu l-isptar Mater Dei. Wieħed mill-immigranti li ħarab momentarjament weġġa ħafif wara li uffiċjal tas-sigurtà ta' kumpanija privata allegatament spara lejn immigrant b'senter li kien fil-karozza tiegħu. Dan l-immigrant ittieħed l-isptar Mater Dei. Membri tal-Protezzjoni Ċivili tfgħu nirien li tqabdu mill-immigranti. L-investigazzjoni dwar dan il-każ għadhom għaddejjin u nħattret inkjesta maġisterjali li qed titmexxa mill-Maġistrat tal-Assa Dorin Clark.